Waqt dibattitu fuq ix-xandir nazzjonali, is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Michael Piccinino ma setax jgħid li l-Partit Nazzjonalista huwa maqut. Michael, fil-fema tiegħek, il-PN huwa maqut? Mela, il-Partit Nazzjonalista huwa mużajk. Inti, iva jew le, il-PN maqut jew le? Jiena ġibtek kif il-Partit dejjem kien mużajk. Minnaħa l-oħra, il-President tal-Partit Laburista Ramona Attart ma kellha l-ebda problema li tenni stampa differenti fil-Partit Laburista. Jekk issaqsini d-domanda il-Partit Laburista maqut, jiena ngħidlek iva u ma noqgħodx idur mal-lewża kif qatt idur il-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino. Iva, il-Partit Laburista maqut u nuru kemm bil-fatti u kemm bil-mod kif nippreżentaw il-politika tagħna. Dwar irtirar tal-kandidati fil-Partit Nazzjonalista, is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista qal li jaf ikun hemm aktar. Tina għal-pajjiż. garanzija li tul il-kampanja elettorali ma jkunx hemm kandidati oħrajn li jirtiraw il-kandidatura tagħhom? Le, jiena kif qed tiġifieri kull kandidat. Iva, Le, ġejt, le. Ok. Għaliex kull kandidat, imma mbagħad titħalli nispjega illi. Mela, le, Għaliex ok. l-aħħar mill-aħħar, kull kandidat u minnu jagħmel il-ġudizzji tiegħu. Għall-irtirar f'daqqa ta' 4 kandidati qal li hija xi ħaġa normali. Ġifieri il-nomini tal-partiti għall-elezzjoni ġenerali għalqu jekk mhux se jiżbal f'punt il-ġimgħa d-dieħla, sa dak il-mument jistgħu jżdiedu jonqsu jiġifieri huwa proċess normali li wkoll jiġi f'kull elezzjoni. Fil-programm Insights ippreżentat minn Glenn Falzon, il-President tal-Partit Laburista, innotat kif l-istampa li tal-partit ta' Bernard Grech hi waħda li ma treġġix għaliex għaddu partit ankrat fil-passat. U rrid ngħid, mela sa fejna fien Kristi Debono ja fuq id-9 distrett. Biex jitlaq dan id-demm antik ta' Kristi Debono taf min igwadanja? Jason Azzopardi. Għax hu joħroġ fuq dak id-distrett, jiġifieri intom tidu tgħiduli li Kristi Debono hija demm antik. Imma Jason Azzopardi huwa demm ġdid, tidu tgħiduli. Ħadd ma qalli Kristi hija demm antik. Huwa mela Jason Azzopardi huwa demm ġdid? Huwa demm ġdid Jason Azzopardi? huwa deputat bħala ammont ta' deputati Kerol Aquilina huwa demm ġdid? Li għadu hemmhekk? Beppe Fenekadami huwa demm ġdid? Kerol huwa demm ġdid. Beppe Fenekadami huwa demm ġdid. Dan intqal minn Michael Piccinino ftit qabel mal-eżekuttiv iddeċieda li Beppe Fenekadami se joħroġ fuq id-9 distrett minflok Kristi Debono. Waqt dan il-programm Michael Piccinino ftaħar Brej Bezzina dak li kien wara l-ingaġġ skandalus fil-Waysurf lejliet elezzjoni ġenerali u li kien iċ-Chief of Staff ta' George Pulicino li fi żmienu art verġni daqs is-siġġiewi kollha ingħatat għall-iżvilupp. Kif jaf kulħadd tal-ġija pubblika Brej Bezzina u jaħdem fl-uffiċċju tal-kap tal-Partit Nazzjonalista. F'dan id-dibattitu Michael Piccinino għal kif huwa kontra l-kaċċa fir-rebbija. Kaċċa fir-rebbija, taqbel ma' inti? Le. Iva. Waqt il-programm spikkaw ukoll momenti fej Piccinino beda jħel, speċjalment fuq l-4 deputati nazzjonalisti li ma jridux joħorġu għall-elezzjoni ġenerali. Jew ħaġa jiena nirringrazzja kemm il-Claudio, Kristi, Mario u Clyde, skuża. U rejtuhom l-apprezzament għax Il-Clyde, Mario. il-barra.